L-Universita ta' Middlesex ibbażata f'Londra ser tiftaħ it-tielet kampus tagħha f'Malta. Għad kbir ta' studenti Maltin ser ikollhom l-opportunità sabiex jitħarġu f'diversi programmi edukattivi li jwassalhom biex jiksbu degree. Dan il-kampus il-ġdid li ser ikun ibbażat f'Pembroke ser joffri korsijiet fin-negozju u t-teknologija tal-informatika. L-istorja tal-Middlesex University tmur lura għall-1878 u ħarġet aktar minn 40,000 student minn Londra, kif ukoll f'istituzzjonijiet oħra fosthom f'Dubai, Mauritius u anke f'Malta. Bl-informazzjoni teknoloġika bħala l-pilastru għall-ekonomija ta' pajjiżna, Malta kisbet posta bħala ċentru internazzjonali għan-negozju. Il-kap tal-Università ta' Middlesex f'Malta, Patrick Pulicino, saħaq li bis-saħħa ta' dan it-taħriġ ser jkun qed jikber l-arfin fil-qasam tat-teknologija. Huwa komplejt illi din l-Università ser tkun qed timpjega tim determinat, iżda fuq kollox ser tkun qed timpjega tim Malti. Il-Viċi Kanċellier il-Professur Michael Driscoll sostna illi dan ser ikun punt ta' tluq ieħor għall-Università ta' Middlesex li hija ppreparata biex taħdem mal-għalliema Maltin sabiex iħarġu lill-istudenti fil-qasam tat-teknoloġija. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Everest Bartolo semma li minkejja ċ-ċokon pajjiżna huwa lest jaħdem ma' pajjiżi oħra biex jissaħħaħ il-qasam edukattiv permezz ta' inizjattivi ġodda għall-edukazzjoni ta' pajjiżna. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella.